Tarti 3 filgħaxija l-Kap Nazzjonalista Eligi Zborġ se jaħlaqa tal-grupp parlamentari tiegħu b'urġenza wara li nkixef li ħalla lid-deputati tiegħu fil-għama dwar in-nominati għal kariga ta' Prim Imħallef ġdid. Sors fiċ-ċirku intern ta' Eligi Zborġ żvela dan ma' One News fl-aħħar ħin kif spjega li hemm rabja kbira għal kap wara li ma tkellimx mad-deputati tiegħu dwar din il-kariga tant importanti. L-istess sors saħansitra dinna l-messaġġ ċirkulat fuq WhatsApp bejn id-deputati tal-PN u li juri li laqa sejħed b'urġenza għad-9 ta' 3 ta' filgħaxija bis-suġġett ikun il-ħatra Chief Justice. Tant kemmi laqa urġenti li d-deputati tal-PN ma tħallewx jieħdu sem fl-istess laqa online. Il-laqa tal-grupp parlamentari sejħet wara li numru ta' deputati tkellmu ma' One News u sostnew li huma ma jafux min huma nominati kemm tal-Gvern u anka tal-Partit Nazzjonalista għal din il-kariga importanti. Dan minkejja li l-Kap Nazzjonalista suppost jiddiskuti n-nominati għal Prim Imħallef mad-deputati tiegħu. X'jidhirlek mill-isem li qed jipproponi Eligi Zborġ għal kariga ta' Prim Imħallef? Ma jidilli xejn għax ma semmejt li jibda sem. Ma semma libda jissem taw. Sissa għandix kumenta, għax ma naġu disem. Ilet najlek li bijak u ma Super One ma niddiskutix dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari. Ġifri, u ma qalilkomx dwar din il-kwistjoni. Kienet propju l-Gazzetta Indipendenti illum li fl-aħħar ħarġa żvelat kif Eligi Zborġ ħalla l-grupp parlamentari tiegħu fil-għama dwar din il-materja. Lillum fir-rapport tagħha qalet ukoll li Borġ ma ddiskutix in-nominati għal kariga wara li hu konxju li din l-għażla tista' tkun kwistjoni oħra li tifret lill-grupp parlamentari nazzjonalista u għalhekk mhux jafda li jtella diskussjoni fuq dak il-livell. Minflok li l-lum spiegat li Eligi Zborġ l-aktar li qed jibbaża l-għażliet tiegħu u fuq taħdidiet li qed ikollu ma' avukati mitħla tal-Partit Nazzjonalista anka jekk m'għadhomx deputati. U sigrit magħruf li wieħed minn dawn l-avukati muħad ħlief Jason Azzopardi u miegħu Edward De Bono. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard l-erba' konferma mat-Times li diskussjonijiet dwar in-nomina għal kariga ta' Prim Imħallef ilhom li bdew fil-waqt li nomina tal-Gvern il-Imħallef Consuelo Xerri Herrera. Kif kont diġà konfermajt id-diskussjonijiet ma' l-Oppożizzjoni kemm mal-kellimi tal-Oppożizzjoni ma' wkoll fuq livell ta' Prim Ministru kap tal-Oppożizzjoni. Ilhom għaddej u nikkonferma iva li l-Imħallef Consuelo Xerri Herrera hija l-persuna li ġiet proposta min-naħa tal-Prim Ministru u anke minni bħala Ministru tal-Ġustizzja.